هدية نلقى مياي للشارلين واحدة من الريزيدنتي تانا اللي تنسب خدية هنالا بتشراسة فوق الكيك اللوم بالستير تانا الفي عند الشارلين ليه في الفريت عند الشارلين قاليش مش كل شي قاسني سانسي اللوم كنا حفنا حفنا مستدني اللي ما سنش اللاقو كوزي كوزي دايما كنو كنترالين ما شارلين واحدة من داوك اللي متى نسمعوا الستير من sezzjoni għall-oħra, u meta jkunu ħafna stejjer emozjonali jew stejjer li tirrelata magħhom, jew nismagħha tikbi minn wara, temozjona ruħha fis-sens tikbi, ta' temozjona ruħha. Jew inkella fil-verità wara tiġi tgħidli li dik nirrelata magħhax għaddejt minn dik is-sitwazzjoni. Min hi Charlene? Ilx domanda tqila dik. Tqila u ħafifa ta'. Charlene hija bħalma ġiljat meta kont bil-qeda hemm. Tifla ta' ġenituri dejjem użajt il-kelma separati li mhijiex ir-realtà. Jiena tifla ta' single mother illi minn dejjem nafilma midbati minn depression severa ħafna u rabbitni n-nanna. Ġifieri jiena l-mami tiegħi dejjem kienet in-nanna pratikament. Il-papa sfortunatament ma nafux u as such il-bastun tiegħi dejjem kienet in-nanna. Mbagħad kienu tsijiet li huma ħut il-mammi għax il-mammi ma setix trabbini ħabba l-fatt li d-depressjoni tagħha kienet ħafna, ħafna kera. Ma kellix tfulija faċli għax li dak iż-żmien kienet naqata tabuli kollok li ma tafx il-papa u tidħol ewwel ġurnata tal-iskola u jgħidu Charlene Darmanin bint fader għannhom u hom Emily Darmanin li hija l-mammi u kulħadd teħares lejk. So kien hemm drabi fejn kont nikber. Għandek 33 sena. Eżatt. Tlejn tikbira waqgħa żgħira, ma fis-sens dak iż-żmien kienet sitwazzjoni. Kienet sitwazzjoni li llum hija komuni li kollok ġenituri separati. Dak iż-żmien minn klassi ta' 25 kont issib tifla jew tnej li għandhom ġenituri separati. Mbagħad jiena iktar kont trabejġu l-birgu u wara ħall-żgħir fejn kulħadd jaf il-kulħadd. U xolli mammi tagħha u hekk taf kif kien hemm żmien twil fejn kelli naħbi l-identità tiegħi, to be honest, għax kont niddejjaq ngħid li għandi l-mammi marida, għax kont niġibbuljata wkoll l-iskola. Għax u dejjem kont mhux il-bulli tal-iskola, kont dik it-tifla li naqbes għat-tfal li jiġu bullied. Għax dik il-ħaġa li nara l-ħadd ieħor juża violenza fuq it-tfal kienet xi ħaġa kera. Kera ħafna. Mbagħad kbirt, nanna mietet, 9 snin ilu, għaddejt għandi tzijiet, kont ngħix ma' tzijiet, ġifieri u minn hawn ngħidulhom grazzi għax setgħu tifgħuni ġostitut, setgħu ħallewni nimraħ waħdi. Imma m'għamlux hekk. Imma qiegħed hawnhekk ukoll għax tgħid ngħid, jiena apparti taf kemm nammirak, illum sirna snaħwa. Mill-ewwel klikjajt ma' Charlene, għalkemm kont għadd tas-sena l-oħra li ma kellix daqse grazzja miegħi ma mbagħad klikkejna mill-ewwel. Le, mhux ma kellix grazzja. Meta tara l-verità ma niddejja. Le, taf li ngħidlek il-verità anzi, ma minix personali nikdeb. Meta tara personalitajiet. Li tafni iktar. Eżatt, intom għalija kontu personalitajiet. Meta ġejt hawnhekk b'kunċidenza u sirt nafkom, jiena naqbel ħafna miegħek u għandi ħafna. Jgħani jgħidu mid-difetti bħal ta' tindif u għek li għahna sessjonati ġiviri. Naqblu ħafna. Naqbel ħafna miegħek. Naqblu ma' xurxin, ma' veres naħwa. Għanna dak il-bondu. Jina mhux għax fitxa ma' Charlene nara bħala mara illum il-ġurnata b'saħħitha għaliex mbagħad kellha tifel, mbagħad żewġet kellek tifel ieħor għandek żewġ titfal. Eżatt. Meta taraw il-kbir, fil-verità. Illum trabbihom inti. Għazim naf li l-missijiet id-din emmek, naħol mertu taħat, ma jinti trabbi. Le, ovvjament. Għax tikteb ukoll, diġ taqt insemmi, għax anki Facebook tfaħħar il-missijiet ta' tfal. Iva, jiena illi ma mux biex namela open mandi xejx naħbi għax għal-kem. Mux kolħat jifie ma għandi ġiġti tfal minn ġiġ missirijiet differenti ma missir il-kbir kelli 18 sena meta ħriġt ila bil-kbir u ta' 19 sirt mami u ftit xur wara nistu ngħidu nfridna fuq ka affarijiet li ovvjament mhumiex ta' quddiem it-television. Imma it-tifel u missieru dejjem baqgħu uniti u jiena dejjem għalkemm niġġieldu bħal kulħadd u bħal kull relazzjoni. Imma
dejjem ħallejt missier it-tifel dejjem preżenti fil-ħajja tiegħu. Parents dejjem morru flimkien, affarijiet tat-tifel imorru flimkien, u minn hawn ngħidlu grazzi għax huwa meta jiena kont għaddejja minn żminijiet ħżiena dejjem kien hemm għalih, ġifieri Tifel dejjem ħajta ġobri ħabba tfal ukoll. Eżatt, tifel kibber. Tifel ġarabiniet kom kif semmejt inti forsi kien hemm affarijiet li ma tfal m'għandhomx ibatu. Le, u llum il-ġurnata iktar għat-tifel li inti sir tafu wkoll. Għandi ġuvni żgħir li nħares lejh u nħossni gburija illi dawk id-dbatijiet kollha li batejna u li batejt jiena fit-tifel ma riflettewx. Għax it-tifel baqa' jikber b'mod normali, ġiex ġenituri separati li dejjem kienu hemm għalih u dejjem ta' bastuna lih. U fil-ġurnata tal-birthday ta' Mister it-tifel jiena irringrazzajtu ta' kollu mhux biex nidher sabiħa għax anke privat ġifieri fuq WhatsApp batlu qed l-happy birthday lu għandu familja u why not għandu tifel ieħor, it-tifel għandu ġi xħutu oħra, wieħed minaħa tal-missier u wieħed minaħa tal-om. Why not? Why not? Darbat li koħan ngħidli li ma tħossokx stabċajt, jew le ma tħossokx fortunata fl-imħabba. Jien ngħid lek l-inti inti fortunata ħafna. Għandek ġi xanġli. Għax għandek żewġ xanġli tfal tiegħek li jħobbuk ħafna. U għandek ħafna nies li jħobbuk minn ma taf. Ġifieri għandek ħafna. Dik nemmena wkoll. Ħafna. Għax jiena persuna ġenwina u taqalb tajba. Ġifieri meta tkun hekk awtomatikament tiġbed in-nies lejk u minn ma tkun taf ikunu jħobbuk. Ekku. Inti dak li jint, dak li tara jint fil-verita. What you see is what you get, kifet l-Inglis. Mela, għanna l-ġampol ħajsaqsik u l-lum. Las kifet jħossu, fl-axħar jgħidlek. ċan, dek ċan? Charlene, mistaqsi għalik, xit biddel mit-trobbija ta' ulidek sal-lum. Ġuxa, jem xaħġa li t-ixtiq li tarom trobbija differenti, bċaħġa li xtaħseb. Le, ma nibdel xej għas sempliciment raġuni illi I am proud, specialment il-kbira xe iż-żajra tandu 3 snin u nofs, dal-waqt. Ela jaz dal-waqt 14, u li jħor dal-waqt 4, għaxar wara xurxin jgħal u l-bejdej. Il-kbir nħares lejħ, u nerġa nejt nħosni gburija, bis-sagrifiċi li għamilna jenu missiru, għax ilu fil-futbol minn tal-eta 4 snin u nofs, u għadu sal-lum, u bena karriera. U t-tfal tajdilom kollu, xux? Kollu, xina ma t-tifel, il-kbir, open book. Hemm ir-relazzjoni missier qom. Imma forsi għax tibża li jisimgħu forsi m'ant in-nies jew għax tħossok li għandek tgħidilhom kollox. Le, jiena bejni u bej it-tifel hemm eżatt 20 sena. Lajni kolli 40 tifel kollu 20. U nifhem li jiena t-tifel dejjem rabbejt indipendenti. Għalxiex, jekk alla ħares qatt jiena, pereżempju, jiena li marriċ li għaddejt minnu jiena m'għadux fuq it-tifel, so it-tifel dejjem dirajtu indipendenti biex jekk jiena jew missier niġu neqsin u kapaċi jimxu waħdu bħal ma mxejt jiena finally għax at the end. Wahdi gbirt bid-djufijiet kollha tiegħi, bl-iżbalji kollha tiegħi, lillum I am proud of them, għalfejn looking back, they made me who I am today. And I'm proud, the only thing I'm proud of. Lillum mara bil-valuri u l-istess rabbejt l-tifel tiegħi. Semmejt it-tfal tiegħek, aħna wkoll qallibna naqa' ritratti u għamilna dawn il-memorji bil-viżwali. Naraw flimkien. To tears, remember someday it'll all be over. One day we're gonna get so high. Though it's darker than December, what's ahead is a different color. One day we're gonna get. Kamilom ħafna ritratti għem ġibtu l-memori. Kemm iġibu għamori, ju?
ħafna messaġġ il-minadda b'esperjenza simili jew min ma kellux daqshekk tfulija faċli kif il-fatt kellek inti jew għaddej minn sitwazzjoni xtajdlu x'għandt illum mara għandek il-familja tiegħek imma dawn li qed jaqtgħu qalbhom bħalissa għaddejjin bħalek x'tajdilhom. Rajin, jiena nemmen waħda. When you have the will, you will always find a way. Bil-ħażin koll li tkun għaddejja mill-ħajja tiddejjem issib dak ix-xaq ta' dawn l-imqarxaq irqiq ma xiex tigranfa. Għaliex il-ħajja ta' ħadd mhi faċli, is-salib min iħossu tqilmot u min iħossu tqilmot ieħor. L-importanti li dejjem tħares il-qudiem. Jiena s-saħħa tiegħi dejjem kienu tfal, kif għadt it-tifel kont għadni tfajla żgħira meta sirt mami, u fit-tfal dejjem sibt is-saħħa tiegħi, ħadd ieħor forsi għandu affarijiet oħra. Imma li inti tigranfa ma' dik il-ftit li kollok biex inti toħroġ minn dak il-perjodu wikraħ li tkun qiegħda fih. Imma taqta' qalbek qatt. Taqta' qalbek qatt. Bewsa mill-bogħod aħna ħanalqu hawnhekk anzi għandna l-kafe. Ċokoċino ma nistax ma nistax. Ħaqqallum, ħaqqa għandek ukoll il-kafe biex tgħidu miha grazzi, Ġożmar. Grazzi. Grazzi wkoll lil John minn ġejġiko fotografi li nfakkarkom ħassibu r-ritratti kollha wara l-programm fuq il-paġna ta' Sibtek fuq Facebook, rajt itlu hemmhekk u traw ritratti kollha ta' dak kollu li jkun ħaġon u JJ li jkunu magħna l-programm kollha għalija tfisser ħafna għax kif rajna llum fir-ritratti dawk huma memorji li jibqgħu jiena qatt għandi l-memorji mill-ewwel programm mela kemm ilhom magħna. Grazzi ħafna lil tim kollu ta' JJ. Mela, okej, ħalaqta. Ammur għal ftit iklami u mbagħad ngħaddu għall-konklużjoni ta' Sibtek.